kull sena ngħidha ma naħseb li dis-sena bir-raġun. Din kienet l-aktar konferenza ġenerali għal qalbi kemm ili President ta' dan il-partit. Grazzi delegati, grazzi ħaltarxin, grazzi ta' Sannat, grazzi Swatar tal-merħbiet sbieħ li tajtuna u grazzi lilkom kollha li qegħdin hawnhekk dalgħodu sabiex flimkien nagħlqu din il-konferenza ġenerali. Illum jaħbad it-28 ta' April għamlet referenza għalija Marija. 61 sena mill-1958 meta l-poplu Malti b'mod partikolari żgħażagħ qamu u protestaw għal mod kif kienu qed jitmexxew l-affarijiet f'dan il-pajjiż. Kienet il-ħuġġieġa li reġgħet inxtelet sabiex pajjiżna qabad it-triq għal ħelsien totali tiegħu. Minn hawn ninsellmu lil dawk ta' qabilna li briskju għal ħajjithom ma beżawx, ġew arrestati bliżar wieħed ikollu biss 13-il sena u grazzi għalihom li aħna llum għandna pajjiż indipendenti, ħieles u suċċess. Wieħed u 60 sena wara mhux rivolti miż-żgħażagħ qed naraw f'dan il-pajjiż, iżda attiviżmu. Żgħażagħ protagonisti sa dalgħodu stess, żgħażagħ blodda li jkunu huma li jfasslu l-futur ta' dan il-pajjiż u ta' dan il-partit. Żgħażagħ li fil-25 ta' Mejju jistgħu mhux biss jivvotaw, iżda jistgħu jkunu wkoll at the forefront, on the front line tal-elezzjonijiet bħala kandidati. Żgħażagħ li ta' 14-il sena u minn ħaseb li ta' 14 tkun għadek żgħir rajna waqt il-konferenza jistgħu jkunu protagonisti uffiċjali f'dan il-moviment. Jiena ċert li dawk ta' qabilna illum huma kburin ħafna bina l-koll. 27 jum il-bot mill-appuntament tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Qegħdin hawn biex nagħtu bidu għal vjaġġ li ser jarana nduru kull rokna fil-pajjiż. Pajjiżna minkejja dak li jixtieq ħaddieħor grazzi għal viżjoni tal-Gvern u għal poplu ħabriki Malti Wawċi għadu u ser jibqa' miex il-qudiem. Pajjiżna ser jibqa' miex il-qudiem minkejja li għandna oppożizzjoni li dejjem sejra lura. Partit Nazzjonalista li ħabbar li ser jibda kampanja u qallunna li ser tkun kampanja bla mibeda. Isek qed tmur tiekol ġo restorant, tiftaħ il-menju u jkollok miktub li l-ikel ma fihx velenu. Daqshekk redikola stqarrija bħal din. Tant il-mibeda kien ingredjent ewlieni bil-mod li kien jaħdem bih il-Partit Nazzjonalista li ħassew li kellhom jgħidulna isma' din id-darba mhux ħanaħdmu hekk. Fl-aħħar tal-inqas ammettew ta' kif kienu jaħdmu, bilkemm ma jridux il-grazzi u issa naraw dal-diri għal-fare x'ħajkunu qed jagħmlu. Nixtaqt nisma' jiena bħala ċittadin. Mhux ser ineħħu minn din il-kampanja, imma ser ikun fija. Forsi bil-kuntrarju ta' qabilha jippruvaw idaħħlu ftit kontenut, ftit viżjoni. 4 dejat tal-inqas kemm ikollna x'niddibattu flimkien, iżda ma jimpurtax. Tagħmel x'tagħmel l-oppożizzjoni, aħna affukati u kif urejna matul din il-ġimgħa tal-konferenza se nkun qed nipproponu kuljum idejat u viżjoni li tkompli tmexxi lil Malta il qudiem. U ħbib tiegħi dan huwa rwol kruċjali li rridu nkomplu naħdmu fuqu bħala partit b'mod speċjali meta qegħdin fil-Gvern. Idejat ġodda, konsultazzjoni, dibattitu, dan huwa dak li jżommna motivati u rilevanti. Dan li għamilna l-għażla tan-nies mhux illum jew il-bieraħ, iżda għada u pitada. Il-motivazzjoni li dak li nistgħu nagħmlu għada ħajkun aħjar minn dak li għamilna sal-lum. Fil-proċess li wassal sabiex bħala partit għandna 68 manifest individwali għal kull lokal l-istqar li tallimt ħafna. Ikkonfermajna li xus li tassew qed jolqtu n-nies, primarjament dawk ambjentali u għamlu referenza għall-ambjent anka sħabi l-kelima ta' qabli. Meta qed nitkellmu fuq l-ambjent mhux qed nitkellmu fuq is-siġar biss. Qed nitkellmu fuq l-ispettru kollu. Nitkellmu fuq l-indafa, l-effett tal-kostruzzjoni, l-ambjent urban, żoni ta' rekreazzjoni u xtaqt nespandi ftit fuq dawn l-issues. Ser nibda fuq l-ambjent urban. Mhux sigriet ngħidak li nħoss li l-ambjent urban f'ħafna mill-lokalitajiet tagħna huwa ħażin ħafna. Fuħut minnhom, fl-opinjoni tiegħi diżastruż. Irħula mibnija
madwar toroq biex jgħaddi minnhom karrettun. Illum nippretendu li għaddu żewġ karozzi two-way u nipparkjaw ukoll fihom. Pjazzett mibnija għad-gawdija tan-nies li ġew relegati għal żoni ta' parkeġġ glorifikati, mbagħad insiefru u ngħidu kemm hemm sabiħ fit-tali pajjiż u fit-tali belt u fit-tali raħal u żoni pedonali u tfal jilagħbu minn għaddej bir-rota u minn għaddej bil-kelb. U mbagħad niġu għal dibattitu lokali u ġieli tara min qajjem nirwiefen kollha xi preferi żewġ spazji ta' parkeġġ flok spazju miftuħ li jgawduh mijiet ta' nies. Jew nkella di qatt ma fimta. Tmur ġoġnien u ssib tilqek tabella, no balls, no bicycles, no this, no that, kull ma jkun jonqos, no humans, u ma jersaq ħadd lemu. Ma nifhimix. L-ambjent urban nemmen li għandu jingħata priorità ferm akbar u jeħtieġ bidla fil-kultura tagħna. First and foremost li nkunu inqas għażenin. L-ewwel wieħed jien biex ma taħsbux qed niskludi lili nnifsi. Il-kostruzzjoni, l-iżvilupp f'żoni ġodda. Ikollna dibattiti sħaħ dwar dan kontinwament. Il-verità hi li l-iżvilupp li qed naraw illum huwa grazzi għal konfini approvati fl-2006 mill-Gvern ta' Gonzi li dan il-partit ivvota kontrihom fil-Parlament. U jekk tmorru taraw il-ġustifikazzjonijiet dak iż-żmien biex ġew expanded iż-żoni tal-iżvilupp, iġġibu għajnejkom wara widnejkom. Id-differenza bejn ftit snin ilu illum hija waħda. Ftit snin ilu konna f'reċessjoni, illum l-ekonomija mixja l qudiem u għaw il-flus li dej biex in-nies jagħmlu l-iżvilupp li ġie permessibbli mill-2006 law. Dik hija l-verità. L-inkonvenjent iħossu kulħadd. Ma x'inhi s-soluzzjoni? Li twaqqaf in-nies milli jagħmlu żvilupp li huwa permessibbli bil-liġi? Li naqbdu n-nies l-artijiet tan-nies u nagħmluhom ODZ? Għaw xi ħadd li għandu mqar feles ta' art fabrikabbli li lest volontarjament jagħmilha ODZ? Ixu oħra tiltaqa' magħha. Nies jgħixu f'żoni ta' terraced houses b'żewġ solari u jiġi ta' ma' ġembek u japplika biex iwaqqa' u jtell 4 solari. Kif permess mill-pjan lokali. Ovvjament pjaċir, ħadd ma jieħu. Lesti imma jekk noqogħdu ġo żona simili niġbru l-ferem ta' kulħadd sabiex dik żona tibqa' kollha 2 solari u mhux 4 solari kif permessibbli, hawn minnu lest li l-investiment ta' ħajtu li llum jiswa $500,000 fis-suq jiffirmaw biex iġibu jiswa $250,000. Dawn huma d-domandi li rridu nistaqsu d-dibattiti li nagħmlu. U l-futur f'dal-qasam irid ikun ħieles mill-iżbalji ħoxnin li saru fil-passat. Irid ikun hemm ħsieb razzjonali fil-waqt li nibżgħu kif semma wkoll Franco għal fiżjonomija tal-irħula u l-ibliet tagħna. Ironikament l-iktar postijiet li baqgħu preservati fejn jidħlu għolijiet ta' bini u x'naf jiena kienu dawk iż-żoni li m'hemm xogħol istabbilit u fejn policy wise dejjem imxejna skont il-kuntest. Ikun hawn imbagħad pereżempju ħankompli naqra fuq l-ambjent urban u l-affarijiet li niltaqgħu magħhom min igerger għall-imwejjed u siġġijiet ta' ristoranti u bir-raġun. Dawn l-imwejjed dejjem mimlin bin-nies, domanda lihom hemm. Il-problema mhijiex l-imwejjed, il-problema hija min mis-seba' jieħu lit. Allura kif qalet Nikita, il-problema hija waħda ta' dixxilpina u infurzar. U d-deterrenti biex is-sitwazzjoni titjieb irridu jkunu goffi, inkella mhux ħanimxu l-qudiem. U l-istess ngħid għall-ibħra tagħna, jiena m'għandi xejn kontra l-fish farms u l-industrija b'saħħitha li jmexxu u l-kontribut li jagħtu l-ekonomija. Iżda nittama li x-xeni li rajna fl-aħħar snin ikunu xeni tal-passat għaliex jiena ma naċċetta qatt li l-flus jiġu qabel it-gawdija tal-baħar mill-familji Maltin u Għawċin. Fuq l-ambjent sar ħafna xogħol, kultant aħna stess laqqas biss ngħidu biżżejjed kemm qed isir xogħol, iżda fadlilna ħafna aktar xi jsir. Qegħdin hawn biex aħna nirrikonoxxu l-isfidi li għandna u l-prijorità li qed nagħtu lill-ambjent fil-manifesti elettorali tagħna hija xhieda ta' dan. Jiena nemmen li l-ambjent hija l-isfida ewlenija li għandu pajjiżna illum u għada. Imma nemmen ukoll li dal-moviment kif bidel totalment affarijiet oħrajn f'dan il-pajjiż, irridu nkunu aħna l-katalisti li nbidlu l-approach f'dan il-pajjiż. Kienu ħafna li għamlu appelli sinċira lill-Prim Ministru waqt din il-konferenza. Jiena kont wett li l-nifsi
li ma nerġax indejqu pubblikament. Dak li kelli xi ngħidu għedtu pubblikament u għettulu 1000 darba privatament. Is-sentiment ġenwin tagħna jafu. Iħossu kuljum f'dak li nagħmlu flimkien. Imma aħna lkoll nafu li meta ġie biex jagħmel għażla Joseph Muscat bejn dak li kien komdu forsi għalih u għall-partit, għażel l-interess tal-partit. Telaq minn Brussell u ġie biex imexxijaw partit maqsum, ngħiduha, wara 3,000 elettorali. Wara dak is-sagrifiċċju li għamelu u li għamilna aħna lkoll flimkien, jien ċert minn ħaġa waħda. Joseph qatt mu ħajjieħu deċiżjoni li tweġġa' lilna jew lil dan il-partit. Mela ja nibqgħu iffukati miegħu biex bħalma ksibna fil-passat nkomplu naħdmu għal aktar kisbiet ġodda. Li hu żgur ukoll u semmija Franco wkoll. Li l-kisbiet li għamilna hemm fattur li jistrieħ fuqhom kollox, li hija laqda. Laqda mhix xi ħaġa tanġibbli, ma tmissix bidejk. Imma tħossha u tkun tidher fix-xogħol tagħna. Laqda tittaħdem għaliha u tieħu ħsiebha kuljum. Diġà kien hemm u ħajkun hemm min aktar żgur. Min jipprova jdaħħal xi feles bejnietna, artikli f'gazzetti, whatever. Li ma jafux daw li qed jippruvaw daħlu feles li aħna mill-iżbalji tallimna u qatt mu ser nerġgħu naqbdu r-rotta li tkisser dak li bnejna flimkien bla raq tad-demm. Għandna l-esperjenza tal-passat u qudiemna għandna l-esperjenza tal-passat u qudiemna għandna xhieda ħajja ta' dan, l-oppożizzjoni. Tinsab fl-istat tal-biki illi qiegħda propju għax m'hemmx għaqda. Mingħajr għaqda la tista' taħdem, laqgħat tista' tfassal viżjoni u isqanqas qatt ma tista' tkun l-għażla tan-nies. Aħna konxi minn dan bl-esperjenza u nafu li meta tlifna kollha, imma meta irbaħna kollha u hekk ser nibqgħu naħdmu biex nibqgħu nirbħu flimkien. Nhar l-erbgħa niltaqgħu Pjazza Kastilja. L-aħħar iltqajna hemm kien sentejn ilu, dakinhar bdejna l-vjaġġ li wassalna 3 ta' Ġunju 2017. Dakinhar imma f'għajnejn in-nies dakinhar rajt weġa', rajt diżappunt. Iżda rajt ukoll determinazzjoni, rajt ir-rieda, rajt il-grinta, li ma grinta jiena ċert li nhar l-erbgħa ser nerġgħu nurruha biex ninaqdu flimkien sabiex niċċelebraw jum il-ħaddiem u nkomplu dan il-vjaġġ lejn il-25 ta' Mejju. Kultant ninsew daw l-affarijiet ilhom ftit xhur ta'. Ma senta ilu dal-pajjiż mara l-elezzjoni ħabba gidba, ħabba fabrikazzjoni, ħabba il-mibeda li għandu ħaddieħor. Tajjeb li niftakru imma. S-sajf li għadda, mhux għax xi darba kellna dubju aħna. Kellna l-konferma permezz ta' inkjesta li din kienet gidba faħxija falsifikazzjoni ta' dokumenti. Darba Prim Ministru f'Ħażabbar qedtilna uliedkom huma uliedi. Aħna ngħidulek id-dmugħ tiegħek ta' martek u ta' uliedek huwa id-dmugħ tagħna. U ma ser ninsew qatt minn xi xaddew lill-familja tagħkom u lil pajjiżna dawk mikluba għall-poter. Qatt ma ħanninsew. U dik ir-rabja li tiġi naturali għax aħna tad-demm u l-laħam. Id-deċiżjoni tagħna kienet li niżvugawha f'aktar xogħol, f'aktar ħidma. Ħadd ieħor dan l-aħħar qed jgħidilna soċjalisti.
Sa ftit ilu qalilna li tlifna l-boxla soċjali. Aħna it-timbru soċjalista ma jġalna nistħu xejn. Taf xi ġalni nistħi jiena? Kieku l-partit tiegħi għandu eruq faxxisti, hemm nistħi. Jien nistħi kieku l-partit tiegħi ikun kompliċi memil faxxist bħal komplott Tigrant. Hemmhekk nistħi. Ftakruh bib tiegħi. 43,000 sija. 43,000 sija. Daqshekk kellhom ħin David Kaza u sħabu fl-aħħar 5 snin biex jagħmlu ħsara lilek u lil Malta. Int għandek biss 15-il sija biex tagħti tweġiba nhar il-25 ta' Mejju. $1,800 ġurnata. 1,800 ġurnata. Daqshekk kellhom ġranet biex joqogħdu jimminaw l-ekonomija, jattakkaw l-istabilità tal-pajjiż, jipperikolaw lek il-post tax-xogħol u l-kwalità ta' ħajja tal-familja tiegħek. Int m'għandek l-ebda 1,800 ġurnata, għandek ġurnata waħda biss u dik hija l-25 ta' Mejju biex tassigura li dan ma jerġax iseħħ. Iċ-ċans ta' wara ikun 1,800 ġurnata wara. 1,800 jum li fihom imbagħad ħaddieħor jerġa' ikollu ċans biex ikkasbar lil pajjiżna. Diġà rajna kif ħaddieħor jaqtalek qalbek li tiċaħdek u jimmanuvra biex ma tmurx tivvota. U għalhekk nappellalkom sabiex flimkien f'dawn is-27 jum naħdmu nikkonvinċu mqar persuna waħda li sa issa ma trix li tieħu dan iċ-ċans sabiex nagħtu tweġiba li dan il-poplu ma jaċċetta qatt illi ħadd u minnu jew imini jaħdmu sabiex jagħmlu ħsara lil dan il-pajjiż. Ħadd u qatt. U minnu jew imini. Għandna 14-il kandidat għal dawn l-elezzjonijiet qegħdin hawnhekk ma' ġenbi. Għandna kważi 400 kandidat għall elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali, ejja ħantuhom l-appoġġ, ejja flimkien immorru nagħtu rebħ oħra lil Malta tagħna għax pajjiżna jixraqlu nies li jħobbuh meta fdati bil-fiduċja li jirrappreżentawh. Nirringrazzjakom. Grazzi. Ser inressa issa għall-approvazzjoni ta' din il-konferenza l-mozzjoni li kellna għad-diskussjoni. Dawk favuru l-mozzjoni li kellna għad-diskussjoni. Dawk kontra. Astensjonijiet. Mozzjoni approvata b'mod unanimu. Grazzi ħafna. Propju f'dan il-moment bi pjaċir inħabbrilkom li fl-okkażjoni tal-25 sena tal-istazzjon televiżiv tagħna One Television għadu kif beda xandira storika bħala l-ewwel stazzjon televiżiv Malti li beda jxandar bit-teknoloġija ultramoderna 4K. Fisem il-Partit Laburista nirringrazzjaw l-impjegati kollha ta' One Group li ħadmu biex din il-ħolma saret realtà minkejja l-kompetizzjoni u l-isfidi ma jaqtaw xejn. Grazzi mill-qalb.